Insellmilkom. Illum it-tlieta 22 ta' Settembru nilqakom għal Quddiesa u Rużarju immexxija mill-Arċisqof Charles Xikluna. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jurina li kulħadd jista' jkun parti mill-familja tal-Mulej. Ommi u ħuti huma dawk li jisimgħu il-kelma t'Alla u jagħmlu li jgħidu. Mulej, kun miegħi matul dan il-jum sabiex il-kelma tiegħek twassalni tassew biex nagħmel ir-rieda tiegħek. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri Quddiesa. Int ħanin bil-bosta ma' min isejjaħlek Mulej ħniena. Mulej ħniena. Int kollok tjieba mal-midinbin Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int avukat tagħna quddiem il-Missier Mulej ħniena. Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla int ġbart id-digriti kollha tal-liġi mqazza fil-kmandament tal-imħabba tiegħek u tal-proxmu. Għamel li aħna nħarsu l-preċetti tiegħek biex jistħoqilna naslu fil-ħajja ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Proverbi. Qalb is-sultan nixxija ilma fit il-mulej u jmexxija kull fejn jogħġbu. Kull ma jagħmel il-bniedem u safi f'għajnejh, imma l-mulej jiżilnu qalbu. Li tagħmel il-ħaq u s-sewwa jogħġob lill-mulej aktar mis-sagrifiċċju. Għajnejn merfuqa u qalb imkabbra, dan hu s-sinjal tal-ħżiena u hu dnub. Min hu bil-għaqal jaħsibha tajjeb u jirnexxielu, imma min jaġġel jiġi fil-bżonn. Min jaħżen il-ġid bil-qerq tal-sienu bħal duħan li jgħib u bħal xibka tal-mewt. Qalb il-ħażin tixtieq id-deni, m'għandux ħniena lanqas minn ħbiebu. Bit-twiddib tal-vjolenti jitgħallem il-ġkejken u l-għaref bit-tagħlim ikattar għerfu. Alla l-ġust iħares lejn dar il-ħażin, il-ħżiena jitfaħħom fil-ħsara. Min jalaq widnejh għall-lajta tal-fqir, ħadd ma jwieġbu meta jgħajjatu. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien: Mexxini mill-mogħdija tal-kmandamenti tiegħek. Mexxini mill-mogħdija tal-kmandamenti tiegħek. Ħenjin dawk li triqathom bl-aħtija li jimxu fil-liġi tal-mulej. Femni triq tal-proġetti tiegħek biex naħseb fuq ġbijietek. Flimkien, mexxini mill-mogħdija tal-kmandamenti tiegħek. Jien għażilt it-triq tas-sewwa. Ħtart għalija id-digriti tiegħek. Femni biex inħares il-liġi tiegħek u nagħmilha bil-qalbi kollha. Flimkien, mexxini mill-mogħdija tal-kmandamenti tiegħek. Mexxini mill-mogħdija tal-kmandamenti tiegħek, għax fija nsib il-għaxqa tiegħi. Inħares il-liġi tiegħek għal dejjem u għal dejjem ta' dejjem. Flimkien, mexxini mill-mogħdija tal-kmandamenti tiegħek.
dawk li jissimgħu l-kelma ta' Alla u jħarsuha. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien ġew għal Ġesu ommu u ħutu, iżda ma setgħux jersqu lejh minħabba l-folla. Xi ħadd qallu ommok u ħutek qegħdin hawn barra u jridu jarawk. Iżda weġibhom ommi u ħuti huma dawk li jisimgħu l-kelma ta' Alla u jagħmlu li jgħidu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek Kristu. Bħalma smajna fl-introduzzjoni għal Quddiesa, Ġesu illum jindika il-familja ġdida tiegħu. Ma nistgħux nifhmu dan il-kliem bħala ċaħda ta' Ommu Marija u tal-familja tiegħu li x'aktarx kienet tgħix Nażaret, dawk li l-Vanġelu isemmi bħala ħutu. Imma nifhmu li l-komunità Nisranija baqgħet tiftakar din ir-reazzjoni tiegħu meta xi ħadd qallu ommok u ħutek li ġejjin mill-laħam qegħdin hawn barra u jridu jarawk. Ommi u ħuti huma dawk li jisimgħu l-kelma ta' Alla u jagħmlu li jgħidu. L-ewwel waħda minnhom dawn li jisimgħu l-kelma ta' Alla u jagħmluha hija proprju ommu li l-anġlu tgħidlu jkun minni skont kelmtek. Marija allura hija Om Ġesu fil-misteru tal-inkarnazzjoni, fil-misteru li bih li bent Alla sar bniedem, hija Om naturali tal-mulej Ġesu, imma hija wkoll Om fl-ordni tal-Ispirtu, tal-Grazzja, tal-ħniena. Aħna wkoll nistgħu inweldu lil Ġesu fl-oħrajn u fostna u għalhekk insiru ommijiet. Aħna aħwa ta' Ġesu għax għandna l-istess wirt tal-missier, maħniex aħwa naturali tiegħu, maħniex Allat u ma niġux minnu mid-demm, imma aħna aħwa adottivi. Nixtieq li niftakru dak li smajna fl-ewwel qari llum mill-ktieb tal-Proverbi. Ktieb tal-Proverbi huwa wieħed mill-isbaħ kotba tal-Iskrittura. Hekk nissuġġerixxi li min għandu kopja tal-Bibbja b'lingwa li jippreferi ifittex il-ktieb tal-Proverbi u mhuwiex ktieb twil ħafna, imma ħafna erf nistgħu nsibu f'dan il-ktieb. Is-sultan huwa nixxija ilma fit il-mulej u jmexxija kull fejn jogħġbu. Kemm ħaġa sabiħa din it-tixbija tas-sultan ta' min imexxi li huwa nixxija ta' ilma għall poplu tiegħu, imma huwa fit il-mulej. U hekk nitolbu għall mexxija tagħna biex ikunu din nixxija ta' ilma safi li kull fejn tgħaddi tħalli frott u duwa u li jkunu fidejn il-mulej. Imma hemm ukoll kliem li ta' min jixtarru. Qalb il-ħażin tixtieq id-deni, m'għandux ħniena lanqas minn ħbiebu. Kemm ħaġa ta' ħasra kbira li meta aħna nixtiequ d-deni u allura ma nkunux kapaċi nemmenu inħennu għal ħbieb tagħna, qalbna titħassar. Alla l-ġust iħares lejn dar il-ħażin, il-ħżiena jitfaħħom fil-ħsara. Min jalaq widnejh għall-għajta tal-fqir, ħadd ma jwieġbu meta jgħajjatu. Inti tiltaqa' ma' xi ħadd li għandu bżonnok u tagħlaq għajnejk, widnejk u qalbek. Ħabib, hija l-għażiż, oħti l-għażiża. Il-kol kemm aħna insibu ruħna f'xi bżonn. Jekk aħna nagħlqu qalbna għal ħutna, kif nistgħu nippretendu
li xi ħadd iwieġeb meta ngħidu aħna għall-għajnuna, meta ngħidu għajjut. Nitolbuk mulej li tatina d-den u l-aqal li nisimgħu lajta ta' min għandu bżonn l-għajnuna tagħna biex hekk inkunu bħalek u nsibu wkoll min iħenna lina. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna li aħna parti mill-familja ta' Ġesu inweldu l-preżenza tiegħu fejn inkunu fostna u ma' min niltoqgħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex bħal Marija nisimgħu il-kelma ta' Alla u nagħmluha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal morda kollha b'mod speċjali dawk li qegħdin fl-isptarijiet, fir-residenzi tal-anzjani u f'residenzi oħrajn. Nitolbu għal dawk mill-quta mill-COVID-19 lil dawk li qegħdin jieħdu ħsiebhom. Nitolbu għall-awtoritajiet tas-saħħa u nitolbu għal kull wieħed waħda minna biex aħna nożu lil xulxin u nieħdu ħsieb xulxin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal ħutna li ħallewna f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet biex int mulej fil-ħina tiegħek tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' it-talb tagħna u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem. Bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejh is-sagrifiċċju għat-tifkir glorja ta' ismu. Aħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Fil-ħina tiegħek mulej ilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu f'dawn is-sagramenti tas-sema dak li nistqarru b'fidi minn qalbna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħu mlejn il-mulej. Niżuħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Quddies. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inrodulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li biħamilt kollox, li nbattulna bħala Salvaturu feddej mamul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwielet minn Marja Verġni. U għatem irida tiegħek u kiseb għalik poplu Quddies u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex joħolna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-Quddisin kollha nxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Quddies, Quddies, Quddies. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smowiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli tas-smowiet. Quddies tas-sewint mulej.
inti lajn ta' kull dusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħablu l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unrodulek ħajra xoġbok tilqana un quddiemek biex naqduk. U mit-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fin-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-arus tagħha San Giusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox fl-imkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Ifallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltinatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassatna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li intrid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewtija kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni miħtieti kollha u minn kull ħasen. Żomni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek.
Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija il-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf tal-Alla. Danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej inti titmana b'dan is-sagrament imqaddes fi tiba tiegħek għatina dejjem il-għajnuna biex bis-saħħa ta' dawn il-misteri u bl-imġiba tajba tagħna niksbu l-frott tal-fidwa li tajtna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Nofru dan ir-Rużarju għal benefatturi kollha li qegħdin jgħinu lill-Knisja f'Malta f'dan iż-żmien. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għaraq l-araq tad-demm fl-ort tal-Ġetsemani.
Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. U bisa ta' kuljum għatina l-lum, għaffrilna dubietna bħam naflum naħati għalina. Għaddaħanix fi tiġrib, iżdaħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlaqajna mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlaqajna mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlaqajna mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlaqajna mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlaqajna mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlaqajna mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlaqajna mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlaqajna mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlaqajna mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlaqajna mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu rabtuh ma' kolonna u flaġellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jgda fl-art. U bisa ta' kuljum għatina l-lum, għaffirna dubietna bħam naflum naħati għalina, għaddaħanix fi tiġrib iżdaħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlaqajna mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlaqajna mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlaqajna mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlaqajna mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlaqajna mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlaqajna mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlaqajna mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlaqajna mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlaqajna mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlaqajna mit-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu nkoronaw kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobsa ta' kuljum atina llum affirna dubitna bħalma naħfru mnaħati għalina. La daħanix fit-tiġrib jiseħ l-istament dinja. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopparina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopparina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopparina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopparina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopparina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopparina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopparina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopparina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopparina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Konsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tal-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobsa ta' kuljum atina llum affirna dubitna bħalma naħfru mnaħati għalina, u la daħanniex fit-tiġrib jisteħ l-istament dinja amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopparina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopparina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopparina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopparina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopparina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopparina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopparina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopparina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopparina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopparina mit-inbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Obsa ta' kuljum atina llum affirna dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. Raddaħanix fi tiġrib biex daħnisna minn deni. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaparina mit-tinbin, issa u fis-sija Slima lik Marija bil grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaparina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima lik Marija bil grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaparina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima lik Marija bil grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaparina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima lik Marija bil grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaparina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima lik Marija bil grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaparina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaparina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima lik Marija bil grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaparina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima lik Marija bil grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaparina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima lik Marija bil grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaparina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nikku nolfqu f'dan għall-wiet ta' dmuħ. Eħmel avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġini Marija. Lopalina qaddisom Malla, biex tkun jistaqilna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Qabża ta' kuljum atina llum affirna dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. Raddaħanix fi tiġrib biex daħnisna mid-dinja. Amen. Slima lik Marija bil grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaparina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħniena. Kristu ħnina, Kristu ħniena. mulej ħnina, Mulej ħniena. Kristu ismana, Kristu smana. Kristu il-qattal tagħna, Kristu qattak Missier eternalla, Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Enna lina. Spiritu qaddis Alla, Enna lina. Trinità qaddis Alla wieħed, Enna lina. imqazza Marija, Itlopa lina. imqazza Om Alla, Itlopa lina. imqazza xebba ta' ġbejbiet, Itlopa lina. Om ta' Kristu, Itlopa lina. Om il-Knisja, Itlopa lina. Om tal-ħnina, Itlopa lina. Om tal-grazzja talla, Itlopa lina. Om it-tama, Itlopa lina. Om li żjed safja, Itlopa lina. Om li żjed nadifa, Itlopa lina. Om muxebba, Itlopa lina. Om bla teba, Itlopa lina. Om li tistħoq l-imħabba, Itlopa lina. Om tal-aġeb, Itlopa lina. Om tal-parir it-tajjeb, Itlopa lina. Om ta' min ħalaqna, Itlopa lina. Om ta' min salvana, Itlopa lina. xebba kollo kaqal, Itlopa lina. xebba li tistħoq kull qima, Itlopa lina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlopa lina. xebba kollok seta,
Itlop għalina. Xebba kollok ħnina. Itlop għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlop għalina. Mera tal-qdusija. Itlop għalina. Tron tal-erf. Itlop għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlop għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlop għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlop għalina. Amara ta' kull tjiba. Itlop għalina. Warda mistika. Itlop għalina. Torri ta' David. Itlop għalina. Torri ta' lavorju. Itlop għalina. Dar ta' deb. Itlop għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlop għalina. Bib ta' sema. Itlop għalina. Kewkba ta' filodu. Itlop għalina. Saħħa tal-morda. Itlop għalina. Ken tal-midimbin. Itlop għalina. Faraġ tal-migranti. Itlop għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlop għalina. Għajnuna tal-insara. Itlop għalina. Sultana tal-anġli. Itlop għalina. Sultana tal-patriarki. Itlop għalina. Sultana tal-profeti. Itlop għalina. Sultana tal-apostli. Itlop għalina. Sultana tal-martri. Itlop għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlop għalina. Sultana tal-verġni. Itlop għalina. Sultana tal-qaddissin kollha. Itlop għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlop għalina. Sultana mtella s-sema. Itlop għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlop għalina. Sultana tal-familja. Itlop għalina. Sultana tal-paċi. Itlop għalina. Ħaruf talla li tneħi nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħi nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħi nubiet tad-dinja, ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla, Biex ikun jistaqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. U Alla li rrit li matħabira tal-anġlu, li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Veġni mqazza Marija, għatina nitolbuk lina li nistqarruhom Alla, li nkunu mejjunin mit-talb tagħha l-istess Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u int laqwa fost il-tajja tas-sema itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ hekk ikun. San Ġusepp ta' qalb safja, Itlop għalina. San Sebastian Martri, Itlop għalina. San Turrokku, Itlop għalina. San Pawl Missierna, Itlop għalina. San Publiu, Itlop għalina. San George Preka, Itlop għalina. Beato Nazio Falzon, Itlop għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlop għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna, Tolbu itolbu għalina. l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirek għall-qalb imqazza tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirek għall-Biro Alla Marija Santissima.
Imbirka l-imqazza Immakolata konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġlu l-qaddissin kollha tiegħu. It-talba tar-Rużarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb tal-lum. Min jixtieq jgħin lill knisja tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Għal aktar informazzjoni wieħed jista' jċempel filgħodu fuq 21-24-12-81. Grazzi tal-ġenerożità tagħkom. Insellmilkom.